نسمعوا تكلمنا لهم في سكيت الكلمة تياك تكون الدار L-odwa tajba lil kulħadd li lkom hawn preżenti u dawk li qegħdin jisimgħuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħuti, ġbarna hawnhekk fid-dar ta' Marija, sejrin flimkien niċċelebraw dil-Ewkarestija. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru dan is-sakrifiċċju. Min naħa tiegħi sejjer indaħħal il-Ġemma u Ġewċini, Antonja Baldacchino, Carmen Rappinet u Giuseppa Cini. Nixtieq ukoll li nagħmlu hekk talba partikolari għax illum 7 ta' Settembru tal-1921 beda il-Leġjun ta' Marija mena ilu 102 wieqaf dan il-Leġjun din l-għaqda Leġjun kelma mill-Latin tal-Madonna. Nixtieq nagħmlu talba speċjali biex il-Madonna tkomplitejn il-presidenti, il-segretarji, il-diretturi spirituali u il-membri li jiffurmaw dil-għaqda ta' Marija biex tkompli xerret u tagħmel il-ġejt. Biex inkunu denji ħuti nitolbu l-mulej jgħinna u jaħfrilna. Inta x'tħobbna ftaħt dirajk fuq is-salib beraħ biex taħfrilna, mulej ħnina. Int ir-raj tajjeb taraf u trid il-ġejt lin-naċ kollha tiegħek Kristu ħnina. Int għax it-tabib tar-ruħ minn tagħna tfejjaq il-ġrieħi ta' ruħna mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla tal-eżerċti, kull ma hu l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li hu tajjeb fina. U tħarisulna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Min jidħol jibqa' dieħed il-qudiem mhux jibqa' wara, min jidħol jibqa' dieħed il-qudiem mhux jibqgħu dejjem wara. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu l-Kolossej. Ħuti, aħna wkoll mindu smajna bikom m'għedejniex nitolbu għalikom u nibqgħu nitolbu li tarfu sewwa r-rieda ta' Alla bl-għerf kollu u d-den spiritwali. Hekk tkunu tistgħu tgħixu sewwa kif jixraq lill-mulej u toġbuh f'kollox bil-frott ta' kull opra tajba u tikbru fil-għarfien ta' Alla, titwettqu bil-qawwa kollha li tiġi mill-qawwa tal-glorja tiegħu biex tkunu tifilħu iġġarbu kollox bis-sabar. Ifirħu u roddu ħajr lill-Missier li jagħmilkom denji li tissieħbu fil-wirt tal-qaddisin fis-saltna tad-dawl. U ħelisna mill-ħakma tad-dlam u daħħalna fis-saltna ta' Ibnu l-Maħbub li bih għandna il-fidwa, il-maħfra tad-nubiet, il-kelma tal-mulej. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu.
Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, f'għajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu, ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Arraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lil-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daq tat-trumbetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. Arraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejjew warajja jgħid il-mulej u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba il-kotra bdiet tross fuq Ġesu biex tisma' il-kelma ta' Alla. U kien qiegħed f'xatt l-għadira ta' Ġennażaret. U ra żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu ġbiek. Tela fuq waħda minnhom u kienet ta' xmum u talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art, imbagħad għad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid qal lil-xmum aqdef il-barra fil-font u kalaw ix-xbek tagħkom għas-sajd. Wieġbu xmum qallu Mallem. Għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Imma laqiet tgħid int ħankala ix-xbiek. Hekk għamlu u qabdu kotra hekk kbira ta' ħut li x-xbiek tagħhom kien għoddu inqasam. Għalhekk għamlu sinjal lil sħabhom li kienu fid-dgħajsa l-oħra biex jgħinuhom. Dawk ġew u mlew iż-żewġ dgħajjes hekk li għal ftit ma għerqux. Xmum Pietru kif ra dan inxteħet f'riġlejn Ġesu u qallu: Dbiet minni mulej għalex jiena raġel midneb. Għax baqgħu tassew mistaġba kemm u kemm dawk kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. Hekk ukoll ġralhom Ġakbu u Ġwanni u liet Żebedew li kienu sħab xmum. Imbagħad Ġesu qal lil-xmum: tibżax, minn issa l-quddiem tkun taqbad in-nies. Meta imbagħad resqu id-dgħajsa mal-art, telqu kollox u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Sit down. Kemm hawn deskrizzjoni sabiħa. Iktar u iktar għalija li jien hemmhekk bħalis qed inġib ix-xena hekk qudiemi. Mela Ġesu baħar tal-Galilija għamlek għallu l-għadira, mux għadira ta' kbir 22 kilometru. 22 kilometru.
u wiesa 12 dan il-baħar, ilma ħelu, mhux mielaħ, mena San Pietru fl-ilma ħelu kien iċafċaf. Akkadu ilma ħelu. Nispera li x-xahar diħel immok nerġa'. Ilma ħelu. 24 kwalità ta' ħut fih dan il-baħar. Dan jgħidulu għadira għax kważi kollu kemm hu mdawwar bil-muntanji. Il-Golan, is-Sirja, Sidon, in-naħa ta' Iżrael. U Ġesu għamel xi ħaġa kbira hawnhekk illum. L-ewwel nett għallem. Tela fuq id-dajsa, ran nies qudiemu u għallem. Imbagħad x'kien waqaf jgħallem in-nies, lil xmon qallu ejja ħa noħorġu waqdef il-barra. Aqdef il-barra, fil-font, dik il-kelma importanti. Fil-font, oħroġ il-barra. Toqgħod iċċafċafaw ma xtajtejh, oħroġ. Il-ħarsa tiegħek bħala kap, hekk tfisser dik, tal-Knisja tkun fil-font bħal Papa Franġisku mar il-Mongolja għal 1500 ruħ. Fil-font, oħroġ il-barra. Toqgħodx marbut ma' pajjiżek, oħroġ fil-font. U kalaw ixbek għas-sajt. Issa Pietru kemm mgħallem, kien hekk għaref, twieled hemmhekk, id-dar tiegħu hemmhekk qiegħda tmisma' l-ilma ta' dan il-baħar. Illum sabuha d-dar ta' San Pietru, l-arkeoloġi Franġiskani. Allu ta' mgħallem li kien Pietru, mustaċċum, u missieru u ħutu. Allu isma', għamilna lejl, semaw il-kliem kemm hu preċiż, għamilna lejl, ma qallux għamilna lejl nitħabtu, lejl sħiħ, kemm importanti dik il-kelma. Lejl sħiħ għamilna, nitħabtu, nistadu. Għax dak il-ħut hemmhekk bil-lejl toħroġ tistad, mhux matul il-ġurnata, għax il-ħut jara d-dawl u ma jirnexxilekx bil-lejl. Lejl sħiħ. U ma qbadna xejn. Issa tiġi tgħidlej ejja nistagħdu, aħna nafu l-ħejn u s-sija u l-ġurnata u r-rieħ. Issa tgħidli lejl sħiħ u ma qbadna xejn. Imma semgħu xejlu Pietru kemm sabiħa. Semgħu. Imma la qiegħed tgħid int qed tordnali, int qed tgħidli int ħankala ixbik, ħanobdik, ħanisma' minnek, mgħallem. U r-riżultat ħut il-eżis der. Hekk għamlu u qabdu kotra hekk kbira ta' ħut, li jiġbek tagħhom kien għoddu inqasam. Dan ħut il-eżis taħdem ma' Ġesu u taħdem għal rasek mingħajr Ġesu, mingħajrik li ħatgħaddi, mingħajrik li l-Ġesu m'għandekx tambieħ. Imbagħad ir-riżultat qed jidher qegħdin inwarbu lil Ġesu. Qegħdin mingħajrina m'għandniex nagħmbu t-tagħlim tiegħu. Imma mbagħad ir-riżultati li qegħdin naraw u nisimgħu f'Malta tagħna tmisshom bidejk. Għax jidrilna li ma fadlinna bżonn Ġesu. Pietru lejl jistat waħdu u r-riżultat kien għandu ma qabad xejn. Pietru ħareġ jistat bil-għajnuna ta' Ġesu
U hekk hu r-riżultat. Li mhux biss mela d-dajsa tiegħu mhix ċajta ta' dak miraklu, mhux biss mela dajsa tiegħu imma għamel is-sinjal l-tnell l-oħra lil Ġwanni u Ġagbu kienu sħab, ejjew. U imlew għalinna l-Vanġelu iż-żewġ dajjes. Mhux biss imlewhom, arka mu sabiħ, arka mu sabiħ. Mhux biss imlewhom, imma tant imlewhom li jgħalf. Tajba tafdin, tajba din. Li jgħalf ftit ma jerqux. Dan il-Vanġelu l-aħwa din il-kelma ta' Alla li 2000 sena ilu kienet tot u għada tot. Dan hija l-kelma ta' Alla mhux xi gazzetta jew xi aħbar fuq xi television, il-Vanġelu. Iż-żewġ dajjes li għal ftit ma jerqux. B'Ġesu ħut il-eżess miegħek, b'Ġesu fil-familja tiegħek, tħoss il-Ġesu ma' ġembek, anki jekk tonqos, anki jekk tiżgarra ma jimpurtax, imma meta tinduna terġa' tersaq lejn Ġesu. Ġesu hekk irejt għalhekk li x'mun Pietru qallu aħfer dejjem, imma mhux tirraġuna. U forsi tgħaddi biż-żufriet il-min jippridka l-Vanġelu, il-min jippridka l-verità, il-ġustizzja. Pietru induna li hawnhekk u ħassu Pietru xejn, midneb, dbijat minni qallu dbijat minni. Għax jien raġel midneb, dbijat mur, jew mmur jien, ma jistħoqlix noqgħod ħdejk, noqgħod fejnek. U jgħid għaliex. Għax baqgħu mistaġba kollha kemm huma, qatt f'ħajjithom ma qabdu daqshekk ħu dik il-kwantità kbira. U mhux biss Pietru, kemm jisabiħa din il-paġina ħuti, anki Ġagbu u Ġwanni u lied Zebedew li kienu sħab ma' Xmun u Indrija, staġbu meta raw dan il-miraklu. Hawnhekk hawn verb sabiħ ħafna, dan samma jużaħ ħafna, inxteħet qudiemu Pietru. U Ġesu għamillu l-kuraġġ, tibżax. Issa qbadt il-ħut u l-quddiem tkun taqbad in-nies. Din il-vokazzjoni li jien qed insejjaħlek għalija u nagħmlek il-kap tal-Knisja tiegħi biex taqbad tistat permezz tal-kelma tiegħek u permezz tas-sagramenti tiegħek tistat u taqbad in-nies. U taqbad in-nies għalfejn, ħajnikom għalfejn. Biex aħna jiġrilna dak li smajna fil-ewwel lezzjoni. Biex neħilsu mill-ħakma tad-dlam. Issa qed naqra xi smajna fl-ewwel lezzjoni. Neħilsu mill-ħakma tad-dlam li konna fija. U nidħlu fis-saltna tad-dawl ta' Ibnu il-Maħbub. Li bih għandna l-fidwa il-maħfra tad-dnubiet. U biex ġabinna din il-fidwa, ħelisna din il-fidwa il-dan Ġesu swietlu il-passjoni, iċ-ċarċir kollu ta' demmu u l-mewt tiegħu. Dan hu Ġesu. Dan hu l-feddej tagħna. Dan hu ikollna lil Ġesu magħna naħdmu miegħu u mhux naħdmu għal ħares qatt kontra tiegħu. Dan hu r-riżultat. Fdina bid-dem tiegħu biex idaħħalna fis-saltna tad-dawl ta' Ibnu il-Maħbub. Ejjew nitolbuh il-Ġesu biex aħna nkunu bil-kelma u bl-eżempju verament segwaċi tiegħu.
inqumu bil-wifqa. Ebda erf tad-dinja ma jista' jagħtina s-salvazzjoni imma biss Ġesu. Nitolbu u ngħidu: Alla tagħna isma' it-talb tagħna. Int li int il-kelma ta' dejjem, wettaq it-tajjeb li l-Papa u l-Isqijiet jagħmlu lid-dinja. Nitolbu: Alla tagħna isma'. Int li jint it-tjubija, fuq kull tjubija birek il-ħidma ta' dawk li jduru bil-morda u bl-anzjani. Nitolbu: Int li bat l-ibnek isejjaħ il-bnedmin ta' qalbhom niedma, għati lilna l-kuraġġ li nħallu kollox biex nimxu warajk. Nitolbu għall-erwieħ tal-burkatorju, dawk li qegħdin jistennew it-talb tagħna biex tonqsilhom il-pina ta' żmien, daħħalhom fis-saltna tad-dawl. Nitolbu. U Alla li bibnek Ġesu fdejt il-bnedmin kollha, għatina nitolbuk li nħabbirku ħalli kull bniedem jikseb is-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. B'din l-offerta qaddisa mulej għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħna niksbu frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. B'fidi ħajja nistqarru l-qawmen tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli nfaħruk u ntennulek bla eda Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, smewwiet. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej. Osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' raddi l-ħajr
tali disċipli tiegħu qal ħudu biex orbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej inħabbru. Xandru bil-ferħ. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħaj. Għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddija tiegħek Ġemma u Ġowċini, Antonja Baldacchino, Carmen Rappinet u Giuseppe Pacini. Daħħal lilhom u l-erwieħ li hemm fil-purgatorju fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Fl-imkien mal-Verżni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Kif is-sema hekk da fl-art ħobżna ta' kuljum għatina llum. Ħalma nafru l-minu ħadd ddaħħalniex fit-tiġrib, ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostlu tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, il-paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Nejdu flimkien ħaruf ta' Alla. Ħaruf ta' Alla. Dannu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja u tagħna. Jien aħna dalodu mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun il-ġisem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-demm
Glorja lil Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Inselmu lil Marija, slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għajnuna tal-insara nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex b'din l-ikla ta' mħabba twettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek fħutna bi Kristu Sidna. Fakkarkom li għada nagħmlu s-sollennità tat-twelid tal-bambina ta' hija ġurnata qawwija ħafna b'mod speċjali għalina l-Maltin meta nfakru it-tmiem tal-assedju l-kbir u meta wkoll propju fis-7 ta' Settembru u fl-istess ġurnata l-aħħar gwerra ċedew it-Taljani. Allura huma żewġ ġranet sew mumenti qawwijin fl-istorja ta' pajjiżna marbutin mat-twelid ta' Marija. Il-mulej ma'kom, berikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu.